Il-korp tal-pulizija ma jistax jiġi trattat bħala ballun politiku. L-politika u l-pulizija ma jitħaltux. Sostna dan l-editur ta' Times of Malta fejn insista li f'naħar snin jekk ma tallimna xejn għandna ċertament nifmu li dawn it-tnejn m'għandhom qatt jitħaltu. U insista li meta dan iseħħ mhux biss il-liġi siba diffiċli immens biex tilħaq lil dawk fuq is-siġu tal-poter, imma taqsim il-qalb li l-uffiċjali ta' rida tajba ma jkunux jistgħu iwettqu xogħolhom. Fl-editorial intqal kif uħud mill-uffiċjali jirriskjaw ħajjithom għal ġid tal-komunità. U għaldaqstant dik ir-raġuni biss hija valida biżżejjed biex il-poplu suppost ikollu fiduċja fil-korp. Madankollu għandhom qatt jintużaw għal vantaġġ politiku. L-editur kritika l-element partiġan kif il-pulizija ġew indirizzati fid-diskors tal-budget biex jintużaw għal gwadan politiku. Intant, it-Times irreferi tal-fatt li se tkun qed tiġi mwaqfa sezzjoni speċjali tal-pulizija li tiwaħsib it-toroq. Fil-waqt li din l-inizjattiva intlaqet la darba hija taġi tas-soċjetà, l-editur qabel ma' deputat nazzjonalista Joe Giglio fejn qal li din id-deċiżjoni se tkun ta' pis fuq il-pulizija li diġà qed jagħmlu l-mirakli b'nuqqas ta' ħaddiema u paga baxxa. Għal-laqsant l-editur insista li ċertu responsabilitajiet għandhom jittieħdu minn aġenziji oħrajn. Madankollu stqarru wkoll li l-preżenza tal-pulizija fit-toroq hija ta' benefiċċju għall komunitajiet bħala deterrent kontra il-kriminalità. Il-Partit Nazzjonalista ilu xhur jgħid li l-pulizija huma demotivati, paga baxxa u l-bosta kienu qed jirreżenjaw għalhekk. Bl-editur jaqbel ma' dan il-fatt tal-kemm insista li l-vokazzjoni ta' dawn l-uffiċjali tmur oltre mill-pakkett finanzjarju. L-editur saq li qabel dan il-pajjiż jiddiskuti x'sezzjonijiet ġodda għandu bżonn il-korp tal-pulizija, hemm bżonn ta' diskussjoni urġenti dwar it-tmexxija tagħha. Għal-laqstant l-editoriali temm billi jgħid li din l-istituzzjoni ma tistax titwaddab minnaħa l-oħra għaskapitu tas-soċjetà.